Merħba għal din l-10 video lezzjoni fis-sensiela. Waħda mill-funzjonijiet importanti li għandu l-Microsoft Word 2010 hija l-autocorrect. Din il-funzjoni qiegħda primarjament biex waqt li tkun qed tittajpja dokument u tagħmel xi żball ortografiku dan ibiddilulek awtomatikament il-programm. Fil-fatt żballi ortografiċi tal-ittajpjar bl-Ingliż li huma komuni ħafna diġà jinsabu setjati fid-dokument. Għalhekk, jekk nittajpja sentenza sempliċi bl-Ingliż u nagħmel żball fl-artiklu pereżempju, dan jitbiddel waħdu awtomatikament. Dan naturalment jaħdem bid-dizzjonarju Ingliż u jaħdem biss meta l-lingwa tal-Word tkun issettjata għall-Ingliż. Jekk nittajpja żball ortografiku Ingliż waqt li l-lingwa hija ssettjata għal Malti pereżempju, ma jiġri xejn. Mela, jekk pereżempju issa nittajpja frażi bl-Ingliż jien waqt li l-lingwa hawn isfel qiegħda ssettjata bil-Malti u l-artiklu nittajpjah ħażin, kif qed naraw ma jiġri xejn u l-artiklu jeqpa' ħażin. Imma jekk inbiddel il-lingwa l-Ingliż mill-language status bar u nerġa' nittajpja l-artiklu ħażin, dan jitbiddel waħdu. Dan ma nistax nagħmlu bl-ortografija Maltija sakemm ma jsirx l-spell checker għal Malti, nistgħu però nużaw l-autocorrect għal affarijiet oħrajn. Fl-aħħar video lezzjoni konna tkellimna dwar in-non-breaking hyphen li nista' nuża minflok is-sink normali ħalli jaqgħadli l-artiklu mal-kelma f'vers wieħed. Użajna l-find and replace biex inbiddel is-singijiet għal non-breaking hyphens f'dokument lest. Imma nista' anki inqabbad il-Word ibiddilli singijiet f'non-breaking hyphens waqt li qiegħed nittajpja dokument ġdid u dan nista' nagħmlu bl-autocorrect. Mela, ħalli ntellaw dokument bi ftit kliem bl-artiklu bil-Malti. Kif qed naraw f'dan id-dokument, ittajpjajt xi kliem bl-artiklu u bis-sink. Dan huwa il-hyphen li noħloq permezz tat-tast tal-minus u huwa l-hyphen normali. Issa, beħsibni nerġa' nittajpja l-istess kliem wara li nissettja non-breaking hyphen permezz tal-autocorrect. Mela, qabel xejn naraw li l-lingwa fil-Word hija ssettjata għal Maltese kif qed naraw minn hawn isfel. Issa, nerġa' nittajpja l-ewwel kelma. Issa hawnhekk għadni qiegħed nuża is-sink normali, it-tast tal-minus. Nagħżel is-sink. Issa, immur fuq it-tabella Home li għandi hawn fuq ix-xelluk. U mbagħad fuq il-lemin net nagħżel il-buttuna Symbol. Nikklikkja l-vleġġa żgħira li għandha fuq il-lemin u nagħżel More Symbols. Issa minn hawn nidħol fit-tabella Special Characters u nagħżel in-non-breaking hyphen li huwa t-tielet wieħed mill-lista. Issa minn hawnhekk ma nikklikkjax il-buttuna Insert imma minflok nikklikkja Autocorrect. Hawnhekk issa għandna t-tieqa tal-għażliet għall-autocorrect. Kif qed naraw fis-sezzjoni Replace Text as you type, fil-kaxxa With Formatted Text diġà qed jidher il-hyphen. Dak huwa in-non-breaking hyphen li għadna kemm nażlu mill-special characters. Mela, kull ma għandi bżonn nagħmel issa huwa li fil-kaxxa Replace fejn għandi il-cursor qed itebteb nittajpja il-hyphen normali, it-tast tal-minus. B'hekk inkun qiegħed ngħid lill-Word biex idaħħal in-non-breaking hyphen kull darba li aħna nittajpjaw il-hyphen normali.
Biex nirreġistraw dan is-setting il-ġdid fil-Word, issa nikklikjaw il-buttuna Add. U naraw li dan is-setting issa niżel fil-lista tas-settings irreġistrati. Ma ninkwetawx li issa qed jidher l-asterisk minflok in-non-breaking hyphen, fil-fatt se jkun in-non-breaking hyphen li jibda jidher fid-dokument. Mela, nikklikjaw OK u Close biex nagħlqu l-autocorrect. Issa hawnhekk inkompli nittajpja il-kliem li kelli fuq. Kif qed naraw meta ttajpjajt dawn il-kliem der is-sync normali. Imma kif se nkun naf li dak fil-fatt huwa non-breaking hyphen, mhux hyphen normali. Kull funzjoni tal-autocorrect hija dinamika, jiġifieri jekk impoġġi l-cursor fuqha se tidher li speċi ta' kaxxa żgħira blu taħt dik littra jew karattru. Mela, dawn il-kliem li għandi hawn jien ittajpjajthom wara li jissettjajt l-autocorrect. Mela, suppost jekk impoġġi l-cursor fuq wieħed mill-hyphens kif qed naraw qed tidhirli dik il-kaxxa l-blu u malli rressaq ftit il-cursor se tidhirli buttuna oħra l-autocorrect options. Minn hawn nista' nara kif il-Word jista' iħassar l-azzjoni tal-autocorrect li għamilt. Jew jitfiha għal żmien sakemm inkun irrid jien, jew inkella naċċessa l-għażliet l-oħra kollha li għandi fl-autocorrect. Pereżempju, jekk nikklikja l-Control Autocorrect Options issa, nista' nerġa' nidħol fl-autocorrect jiena u minn hemm inħassar is-setting li nkun għamilt. Nikklikja fuq is-setting li nkun ikkrejajt li rrid inneħħi kif għannaw u nafas delete u dik l-autocorrect setting titlaq tispiċċa. Fil-video lezzjoni li jmiss nitkellmu fuq mod ieħor kif nistgħu naċċessaw l-autocorrect u nużawh għal funzjonijiet oħrajn.